Alla eżis mhuwiex il-bogħod minnha huwa l-imħabba nnifisha li qed tistennik. Illum f'Alla huwa mħabba Sister Teresa Camilleri taqsam riflessjoni b'saħħitha dwar kif nistgħu nħossu il-preżenza divina fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Tlift dan il-programm minn fuq ir-radio? Isma' l-programm sħiħ hawnhekk. Wara l-mulej x'rid jgħidlek. Father, I place into your hands the things that I can do. Father, I place into your hands the times that I've been through. Father, I place into your hands the way that I should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust you. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Alla huwa mħabba. Il-paċi miegħek. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija, illum nistiednu magħna personaġġ bibliku ieħor. Personaġġ interessanti ħafna wkoll bħalma se naraw. Però qabel nixtieq nibda minn fatt u minn sentenza. Is-sentenza ta' Santa Teresa kont qed naqra l-ktib tagħha. Ekku Santa Teresa ċertu moment kitbet dan il-kliem. Mank ix-xewqa tiegħek tkun li tara lill-Alla. Mank il-biżgħa tiegħek tkun biss li tista' titilfu lill-Alla. Mank l-uġieħ tiegħek ikun li hu għadu mhux tiegħek. Filwaqt li l-ferħ tiegħek ikun dak kollu li jista' jmexxik sa għandu. U għak li mhux veru tassew jimpressjonak. Għaliex? Għax juri x'għandu jkun il-qofol tal-ħajja tagħna. Hekk il-qofol tal-ħajja tagħna għandu jkun jiena u jien ma' dan Alla li hu imħabba. Għax l-akbar żewġ persuni importanti għandhom ikunu huwa u inti. Ekku, ma anki x-xewqa tiegħek tkun li tara lill-Alla, il-biża' tiegħek li tista' titlef lill-Alla, l-uġieħ tiegħek li għadu mhux tiegħek u l-ferħ tiegħek dak kollu li jista' jmexxik sa għandu. Dak kollu li jista' jmexxik sa għandu, hemmhekk qiegħed il-ferħ semmija. Din hija l-ġenna tafux. Anki jekk ġenna fit-tensjoni, però hija l-ġenna. Isibaw din l-istorja, kien hemm wieħed sultan orjentali kbir li kien qed jaqsam id-deżert u dan is-sultan huwa miexi fid-deżert bil-ġimla tiegħu, bid-deb tiegħu, bid-djamanti tiegħu, bil-korteġġjani tiegħu. Però f'daqqa waħda wieħed minn dawn l-ġimla ċeda u bit-tisbita li ħa inxterdu l-ġawar kollha li kien hemm propju fuq dan il-ġemel. Is-sultan ħares lejn dak id-deb, lejn dak id-djamanti, lejn dak il-ġawar li kienu mxerdin fuq ir-ramel. Dar lejn il-qaddejja tiegħu u qallhom: ara, dan kollu huwa tagħkom, ħudu dak kollu li tridu. Jien ħankompli miexi it-triq tiegħi. Huwa baqa' miexi it-triq tiegħu. Naturalment il-qaddejja qabżu fuq dak il-ġawar, fuq dak id-djamanti, għax qalu hawnhekk aħna nistgħu insiru sinjuri. U kien konvint li ħadd mu ser jiġi jimxi warah. Min se jimxi warah meta hemm ċans li jsir sinjur? Għalhekk skanta meta sema l-passi warah, ħares lura u jara għaddej miexi warah. Allu għaliex ma waqafx? Int stajt issir sinjur għal dejjem. U l-qaddej wieġbu: jiena miexi wara r-re tiegħi. Jiena minnu jimpurtani u mhux mir-regali tiegħu. U tbissem id-bissima ta' mħabba dan il-qaddej. Ekku eżis semmija, naħseb li hawnhekk għandna l-qofol biex ngħidlek
tal-persuna ukoll li hi moħħa f'Ġesu Kristu. Jiena l-unika ħaġa li importani huwa hu. L-unika ħaġa li importani huwa Ġesu Kristu, mhux tant ir-rigali li huwa jista' jagħtini, mhux jiena x'se nerda minn fuqu, imma l-unika ħaġa li importani huwa dan Ġesu. Huwa dan li jrid jagħmel bil-mod Ġesu Kristu. Naturalment, aħna niġġennu wara l-ħlewwa, wara r-rigali li huwa jagħtina, però bil-mod il-mod bħalma se naraw, Ġesu Kristu jmexxina ħalli nibdew nixxenqu mhux tant tar-rigali tiegħu, imma nibdew nixxenqu għal dak li huwa jista' jagħmel minna. Ekku għazi semmija ngħaddu issa għal personaġġ bibliku tagħna tal-lum. Illum nistieden fostna lill-profeta Elija. Sa naraw silta qasira fuqu. Min kien Elija? Elija għattilkom hija storja interessanti ħafna għal raġuni sempliċi li hija storja normali. L-iskrittura eżis semmija dejjem tkellimna fuq nies normali bħali u bħalkom, f'ambjenti normali. Nafu ftit ħafna fuq Elija, bħalma nafu fuq il-personaġġi kollha importanti tal-iskrittura. Kull ma nafu 10 fatti jisimgħuhom. Nafu li kien ġej minn Tisbi ta' Gilat, nafu li ċertu mument Alla batu Kerit, imbagħad kellu dik l-avventura mal-mara Almla ta' Sarafta ta' Sidon meta qajmilha t-tifel, imbagħad il-kuntat li huwa kellu ma' Aħab, dawn issa se narawhom iktar il qudiem fid-dettalle, il-ġlieda tremenda li kellu fuq l-olja tal-Karmelu, il-ħarba tiegħu lejn is-Sinai, imbagħad il-laqgħa li huwa kellu ma' Obadija, is-sejħa ta' Eliżew, in-nixfa li spiċċat, kien hemm anki l-avventura tal-għalqa ta' dwieli ġewwa Nabot, imbagħad meta Elija ġie mtella fis-sema. Dawn ftit ħafna huma l-affarijiet li nafu. L-ambjent fejn huwa għex kien ostili ħafna, li diġà huwa fattur importanti ħafna għalina. Għaliex? Għaliex l-ambjent li aħna qegħdin ngħixu fih huwa ostili ħafna wkoll, anki jekk huwa ostili moħbi, però huwa ostili. Forsi bħalma tafu, is-sultan fi żmien Elija kien Aħab. Tgħidilna l-iskrittura fuq dan Aħab, qiegħed fl-ewwel ktieb ta' Slaten, kapitlu 16, vers 33. Tgħidilna li Aħab waqqaf ix-xbija ta' l-alla falsa sera u żied jagħmel ħwejjeġ oħra ħżiena, hekk li għadda palih lil mulej l-alla ta' Iżrael, iżjed mislaten kollha ta' Iżrael li kienu qablu. U l-problema ma kienx tant Aħab. Aħab kien bniedem dajjef ħafna bħala karattru, ma kienx bniedem b'saħħtu. Il-problema x'kienet? Kienet il-mara tiegħu Ġeżabel, prinċipessa mill-Fenixja li kienet mara ta' karattru qawwi ħafna u meta twebbes rasa għandek problema serja magħha. Din Ġeżabel li kienet ġiet hemmhekk kien irnexxielha tikkonvinċi lil Aħab lis-sultan żewġa ħalli huwa idaħħal il-kult lejn Asela u l-kult lejn Baal, dan kien alla fals tal-Feniċi. Saħansitra ġabet 400 assis ta' Asela u 450 profeta ta' Baal u qajmet persekuzzjoni qawwija kontra l-profeti, tant il-profeti kollha li kienu ħafna, il-profeti jekk għad tkunu tafu kienu nies twajba biex ngħidlek, kollha daħlu jistaħbew għax kien hemm persekuzzjoni qawwija. Tkun profeta kienet tfisser mewt. Allura altru l-ambjent kienx ostili. Qed ngħidilkom dan għaliex? Għax l-ambjent li aħna qed ngħixu fih bħalma ġa għedtilkom huwa wkoll ostili. Fost il-kliem li kien qal il-Papa lil iż-żgħażagħ qallhom, aħna qegħdin f'soċjetà maħkuma mill-mewt. Is-soċjetà tagħna hija soċjetà iva maħkuma mill-mewt. Hemm virus tal-mewt li qiegħed jeqret is-soċjetà, li qiegħed imermer is-soċjetà tagħna. Biżżejjed tiftaħ television u wara 5 minuti tara adulterju, wara 10 minuti tara 2 mejta. Ġifieri dan huwa t-tip ta' idejat li qed jagħtuna
Il-medja iva qed tinfluenzana ħafna, qed ngħixu f'ambjent ostili, qed ibellawna l-affarijiet kif irridu. Il-medja għandhom qawwa tremenda fuqna, tkunux boloħ. Rridu noqogħdu ħafna attenti ħalli din l-ostilità ma tippenetrax. Mela f'din l-ostilità Alla qatt ma jitlef. Alla kien qed iħejji raġel dajjef minn villaġġ żgħir ġewwa Gerit. Fl-aktar mument oskur tal-istorja ta' Iżrael jintervjeni Alla. Dejjem hekk kien u dejjem hekk se jibqa'. Anki fl-aktar mument oskur tal-ħajja tiegħek oħti, Alla se jintervjeni. Aħna naħsbu li l-ktieb spiċċa, iċ-chapter se nagħlqu, mentri mhux hekk, Alla jara f'dejjem iġib xi 4 chapters oħra anki fl-aktar mument oskur, fl-aktar mument tqil. Kemm fil-ħajja tiegħek individwali, kemm fil-ħajja tal-familja tiegħek. Orrajt jiġu momenti oskuri fejn taħseb li kollox qed jispiċċa, li kollox qed imur. Le, propju dak il-ħin, Alla li hu mħabba ikun qed iqajjem xi ħadd bil-mod tiegħu, bil-kwiet tiegħu, ħalli jkun jista' jekk tkun ir-rieda tiegħu jagħmel jerġa' tiġdid enormi. Iva, tiġdid enormi. Hekk kien dejjem u hekk jibqa'. Malli jiftaħ fommu Elija, ara l-ewwel ktieb ta' Slatin kapitlu 17, mill-ewwel jgħidilna x'inhu l-qofol tas-saħħa tiegħu. Nixtieq ninsisti ħafna fuq dan. Jgħidilna x'inhu l-qofol tas-saħħa tiegħu. Isimgħu. Hekk jibda. Elija ma għandna ebda introduzzjoni minn kien, fejn kien, min kienu ommu u missieru, x'għamel qabel, xejn ma nafu. Jibda hekk ara. Elija minn Tisbi ta' Gilad qal lil-Aħab lis-sultan, qallu hekk: daqskemm hu ħajja Alla ta' Iżrael li jiena nservi qudiemu, ma jkunx hemm din is-sena la nida u lanqas xita jekk mhux meta nitkellem jiena. Din is-saħta li Elija jagħmel fuq il-pajjiż mhix xi ħaġa oriġinali biex ngħid hekk. Ġa kienet prevista mill-ktieb tad-Deuteronomju meta Mosè jagħti l-kmandamenti u jagħti l-liġijiet lill-poplu tiegħu jgħidilhom min irid ifettixha qiegħda fid-Deuteronomju kapitlu 11 vers 16. Jgħidilhom Mosè: qis li qalbek ma titqarraqx u tmorru sservu Alla toħra, tinxteħtu wiċkom fl-art qudiemhom, inkella tixel il-qilla tal-mulej kontrikom u jagħlaq is-smewwiet u ma jkunx hemm xita u l-art ma tagħtix il-frott tagħha u tinqerdu f'qasir żmien minn wieġdin l-art tammiela li l-mulej se jagħtikom. Mela kif qed naraw kienet ġa preskritta. Issa, jekk inti taqdi Alla oħra, mhix se tagħmel ix-xita u l-art se tinxef. Jien minn xi daqqiet hekk ngħid jiena, għax din il-kelma tal-Alla ta' hux forsi jiena inxif daqshekk fil-ħajja spiritwali tiegħi u għalhekk l-art tiegħi mhix tagħti frott. U jewwilla x-xita ta' grazzi mhix qed tinżel għaliex jiena nxtħet wiċċi fl-art quddiem xi Alla ieħor, quddiem xi idolu. Din hija kelma tal-Alla, kelma li jseħħ ġifieri. Forsi mħabba lid-dorattrija li hemm ġewwa qalbi għax jiena qattar kubtejja quddiem xi Alla fals li jista' jkun ħabib ħabiba, jista' jkun is-suċċess, jista' jkun moħħi, jista' jkun l-idejat tiegħi. Forsi għalhekk inxif daqshekk għax nerġa' ngħid il-kelma ta' Alla isseħħ. Eżis semmija, kont qed ngħidilkom però x'inhu s-sigriet ta' Elija. Jgħidu hawnhekk isimgħu. Daqskemm hu ħaj il-mulej Alla ta' Iżrael. U dan huwa l-ewwel sigriet. Daqskemm hu ħaj il-mulej Alla ta' Iżrael. Għalih Elija ġifieri il-mulej kien ħaj. L-ewwel sigriet tal-qawwa tiegħu huwa propju dan. Għalih il-mulej
kien ħaj. Meta għal kulħadd Jahveh kien mejjed, għalih kien ħaj. L-uniku wieħed ħaj. Isimgħu dan il-kliem kemm hu sabiħ. Jekk aħna rridu nkunu b'saħħitna, aħna wkoll eżis semmija. Hemm bżonn li ngħidu lilna nfusna, jien naf li s-Salvatur tiegħi jgħix. Huwa jgħix u qed jinterċedi għalija. U għaliex huwa jgħix, aħna sa ngħixu wkoll. Il-mewt fuq is-salib kienet qarsa, imma huwa jgħix. Il-lanza li nifditlu qalbu kienet lanza jibsa, imma huwa jgħix. Il-qabar li għalqu tajjeb, imma huwa jgħix. Il-bnedmin, ix-xjaten, għamlu l-aħjar li setaw biex jeħilsu minnu, imma huwa jgħix. Il-bniedem li sema lil Ġesu, jien huwa dak li jgħix, se jisma' wkoll lil Ġesu jgħidlu, tibża xejn, kun qawwi. Iva, kun qawwi, tibża xejn. Ekku, din hija l-konvinzjoni, din hija l-qofol tas-saħħa tiegħi, Ġesu Kristu jgħix. U d-domanda ovvja li jien nixtieq nistaqsikom u nixtieq li intom tweġbuha llum billi tinġabru ftit intu hu hija Ġesu Kristu jgħix għalik. Kristu jgħix għalik, mhux paroli ta' Kristu jgħix għalik. Kemm hu reali għalik oħti hija? Ekku eżis semmija, issa huwa l-mument li nagħmlu pawsa mużikali u nisimgħu s-silta sabiħa Be Not Afraid, fejn se tisma' lil Ġesu jgħid lilek int min int biex ma tibżax, biex tkun qawwi anki fl-aqwa tempesti tal-ħajja, konvinta li huwa ħaj u qed jakkompanjak f'din il-mixja ta' ħajtek. Nisimgħuha. The barren desert, but you shall not die of thirst. You shall wander far in safety, though you do not know the way. You shall speak your words in foreign lands, and all will understand. You shall see the face of God and live. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. In the sea you shall not drown. If you walk amid the burning flames, you shall not be harmed. If you stand before the power of hell and death is at your side, know that I am with you through it all. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you Eżis semja, qabel ma nkomplu dwar Elija, nixtieqkom tisimgħu din l-intervista ħelwa ħafna li jagħmlu lil Mother Teresa ta' Kalkata. Xi nies ġew ifittxuni tgħid, ġew ikellmuni u qabel ma telqu talbuni għejdilna xi ħaġa li tenna ħalli ngħixu aħjar.
U hija qaltilhom, dibismu wieħed lill-ieħor, dibismu lill-mara tagħkom, lir-raġel tagħkom, lill-uliedkom, dibismu lil xulxin. Ftit jimporta lil min tidbismu, l-importanti li tidbismu u dan jenkom ħalli tikbru fl-imħabba reċiproka. Allura wieħed minnhom staqsini u din hija importanti fl-istorja għalikom u għalija eżis semmija. Mela staqsini, inti miżżewġa? Are you married? Yes, I am. And sometimes it's very difficult to smile at him. Iva, jena miżżewġa. U min xaddaqqiet u għatqil titbissimilu. Xi min daqqiet hija titbissem lilu, xi min daqqiet veru bħalma tafu Kristu jaf ikun esiġenti u tħossa bitqila biex titbissem, qed tgħid Mother Teresa. Però l-iktar ħaġa interessanti f'din l-intervista hija inti miżżewġa? Iva, jiena miżżewġa. Issa nafu li Mother Teresa kienet soru. Hawn qed tfisser żwieġ ma' Kristu, Jien ma nafx hekk kemm minna nistgħu ngħiduh dan il-kliem sinċerament. Ja domanda li trid tweġiba llejla wkoll. Inti miżżewġa jew le? Jiġifieri kemm inti mitħla mal-mulej? Jew inti mara waħdek? Inti waħdek jew miżżewġa? Jekk inti waħdek, nifhem il-problemi tiegħek. Jekk inti miżżewġa ma' dan Alla mħabba, allura nifhem il-ġenna tiegħek. Saqsi għalilek innifsek. Int miżżewġa jew le? Tafu verament? Elija jkompli d-diskors tiegħu jgħid, daqskemm hu ħaj il-mulej Alla ta' Iżrael li jiena nservi qudiemu, dan huwa t-tieni qofol, it-tieni jerq tas-saħħa ta' Elija. L-ewwel wieħed li Alla huwa ħaj, it-tieni li jiena inservi qudiemu, li jiena qiegħed naqdi. Dan Elija qiegħed quddiem bis-sultan, però huwa ma jgħidx jien qiegħed quddiem is-sultan, jgħid jien qiegħed quddiem il-mulej. L-istess kliem li juża l-Anġlu Gabriel meta jgħid jiena Gabriel li qiegħed quddiem Alla. X'irrid ngħid? Irrid ngħid li jiena mhux biżżejjed li Ġesu Kristu jkun ħaj. L-importanti li Ġesu Kristu jkun ħaj għalija. Li jiena nkun konxja ġifieri ta' Alla. U għalhekk hemm importanti li nrawmu fina l-arti tal-preżenza dej, li nrawmu ġewwa fina il-preżenza t'Alla. Inqum filgħodu l-ewwel ħsieb irid ikun, għall-ewwel forsi irrid nagħmlu bi-sforz, għall-ewwel irrid nitrenja lili nnifsi, però mbagħad ħaġa tal-iskantament, issir normali, issir naturali. Ġesu qomt illum, kellna lejl diżastru ta' dan in-nemus kollu, disħana kollha. Jew orrajt tajjeb grazzi mulej, l-ewwel ħsieb. Tmur tinħasel, jekk kien hemm ilma fil-vit, għax gost hawn l-ilma, din il-kreatura sabiħa kif isejħilha San Franġisk. Grazzi Ġesu tagħta l-ilma. Għandi bżonna daqsxejn ta' xawer għodu. Tmur tieħu l-breakfast, ara daqsxejn tejja ħasra tinżil li għasel jew kafè. Ekku, titkellem ma' Ġesu. Ekku, toħloq dan ir-rapport ta' dialogu ma' Ġesu li jiena qudiemu naqdi. F'kelma waħda li huwa ikun ħaj għalija, ħaj. Importanti ħafna li aħna rridu nibnu dar biex ingħidlek li kull tieqa tagħti fuq il-panorama t'Alla. Nibni dar li kull tieqa meta niftaħa tagħti fuq l-Alpi ta' Alla, fuq il-muntanja t'Alla biex ngħidlek. U hekk ħajti tkun ħafna interessanti milli hi. Lil wieħed patri tad-deżert, id-dixxiplu tiegħu staqsih, x'inhi l-iktar ħaġa importanti li jiena rrid nitgħallem fit-triq ta' Alla, fil-mixja tiegħi lejn Alla. U l-patru wieġbu, trid titgħallem toħroġ ibni, trid titgħallem toħroġ ibni. X'jiġifieri? Noħroġ minn xiex? Staqsa d-dixxiplu. Allu, oħroġ minnek innifsek, ħalli tidħol fil-qalb ta' Alla, ħalli tidħol fil-qalb ta' Huk.
Ekku, dan hu sigriet. Trid titgħallem toħroġ minnek innifsek ħalli tidħol fil-qalb ta' Alla. Tkun fil-karozza tal-linja, tidħol fil-qalb ta' Alla. Tkun qed issajjar, tidħol fil-qalb ta' Alla. Il-ħajja ssir jibsa, tidħol fil-qalb ta' Alla. Kellek aħbar sabiħa, tidħol ukoll fil-qalb ta' Alla. Ekku, hija fundamentali. Ekku li jiena qiegħed qiegħda quddiem Alla li hu mħabba. Qedtilkom li l-ħajja ta' Elija hija ħajja movimentata ħafna. Alla lilu l-ħin kollu jċaqalqu jisu ilma Elija. Li Alla l-ewwel iferraw fit-tazza ta' Gilat. Imbagħad jaqbad din it-tazza ta' Gilat u jferra ġewwa t-tazza ta' Kerit. Imbagħad mit-tazza ta' Kerit jaqbdu u jqiegħdu fit-tazza ta' Sarepta. Isu ilma ma tantxu stabbli, dejjem Alla jċaqalqu li hija bħalma tafu kontra l-idea li aħna għandna tal-kumdità. Aħna l-idea li dejjem taffaxxinana hija l-idea tal-istabilità, l-idea tas-sigurtà, l-idea li jiena nissetilja u Alla dejjem iċaqlaqna, il-ħin kollu jċaqlaqna, dejjem jinqala xi ħaġa ħalli jċaqlaqna u meta naħseb li se toqgħod kwieta dejjem jinqala xi ħaġa, jew Alla jippermetti li taqa' fi dnub, jew xi ħadd jgħidlek xi ħaġa, dejjem Alla jċaqalqek. Imma jeħtieġ inkunu persważi li dan Alla kollu mħabba jagħmel dan biex jenna noħorġu minn nfusna u nidħlu fil-qalb tiegħu. Tajjeb hekk qabel ma nispiċċa nitolbu lill-Omna Marija u anki lil dan il-personaġġ Elija li llum għallimna ħafna ħalli jtuna qalb doċli li kapaċi taċċetta dak li jrid Alla minna. Għax ħafna mill-problemi li ħafna minna nistgħu naffaċċjaw hija li l-mulej qatt ma jirnexxielu jaqlana mill-eruq u allura nibqgħu xi ftit jew wisq marbutin ma' dak li joġob lilna u mhux lilu. Nirringrazzjak li kont magħna għal dan il-programm u sakemm nerġgħu nintaqgħu jekk Alla jrid bħallum 8 ijiem, insellimlek il-paċi miegħek. Into your hands the things that I can do. Father, I place